Hekk kif dejna s-sena b'temperaturi aktar kessi mis-soltu, issib filgħodu dawn it-temperaturi baxxi kkawżaw maltempata bis-silġ f'ċerti nħawi taċ-ċentru u l-kosta tal-lvant ta' Malta, bħalma juru l-filmati u ritratti li rċivejna mill-Fgura ta' Journey u The Village f'San Ġiljan. Però dan is-silġ li huma magħruf aħjar bħala Gropel jew Soft Hail Pellets ma tantx dajdhom jitgawda peress li beda jinħal ftit tal-ħin wara. Il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt jista' jitqies bħala l-iktar wieħed kiesaħ għal din ix-xitwa b'temperaturi kesħin li niżlu anki sa 4 gradi Celsius f'Ħaddingli. Minkejja din il-kesħa x-xoq il għadhom f'inħawi aktar esposti għal riħ li ġej mill-Majistral bħal Għawdex u l-Kosta tat Tramuntana u l-Majistral ta' Malta, l-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ma rreġistra ebda livelli ta' xita f'dawn l-inħawi. Għal dawn il-jumejn li ġejjin mbassar temp kiesaħ ukoll. Skont it-temm maħruġ mill-Uffiċċju Meteoroloġiku, l-ogħla temperatura għas-sibt laħqet is-7 gradi, blanqas ikunu 4 gradi. Għal ħadd imbagħad it-temperatur mistenni jolgħu bi ftit, bit-temp ikun bħal bit tax-xita bir-riħ. Għalkemm din il-ġimgħa li ġejja se nesperjenzaw xi ġranet mal-temp, it-temperaturi mill-ħadd mistennija jitjiebu hekk kif l-ogħla temperaturi għal ġimgħa li ġejja għandhom jilħqu l-15-il grad fil-waqt li l-anqas mhux mistenni jinżlu anqas minn 7 gradi Celsius. F'dawn il-ġranet l-awtoritajiet tas-saħħa jappellaw sabiex f'dawn it-temperaturi kesħin l-anzjani jżommu ruħhom attivi, jżommu djar tagħhom sħan u jilbsu sew.